Barranin spiċċaw bl-affarijiet personali tagħhom fuq il-bankina fi triq il-Wilġa f'Paċeville. Il-ħadd wara nofsinhar l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni ikkundannat binja li kienet ilha taħt osservazzjoni sena bħala waħda perikoluża u bekk evakwat ir-residenti. Fi stqarrija l-BCA b'ħidma konġunta ma' numru ta' entitajiet fosthom anke l-Pulizija iddeċidew illi l-persuni li jgħixu f'Seaview Apartments fi triq il-Wilġa f'Paċeville kellhom jiġu evakwati wara evalwazzjoni li saret. Net News mar fil-post sabiex jinvestiga dak illi seħħ u sab numru ta' barranin bl-affarijiet personali tagħhom fuq il-bankina u li kellhom joħorġuhom mill-binja f'temp ta' 20 minuta. Dan għaliex kienu avżati li se jinħarġu mir-residenza illi kienu qed joqogħdu fiha s-sibt filgħaxija. Fil-fatt ir-residenti li tkellmu magħna spjegaw li ġurnata ta' mistrieħ spiċċat waħda tankwit kbir kif mhux talli kellhom joħorġu ħwejjiġhom f'nofs ta' triq iżdissa jridu jsibu fejn joqogħdu f'qasir żmien. You can see all our things are here and we just pack up our things and we left. Fi stqarrija l-BCA spjegat illi din il-binja ilha tiġi segwita aktar minn sena, propju minn Lulju tal-2025, meta l-BCA talbet il-perit Elix Torpiano sabiex jevalwa binja li fuqha kien hemm tħassib. Inizjalment il-perit iddikjara illi l-binja ma kienx ta' riskju u ġew posposti xi xogħlijiet illi kellhom isiru mis-sidin tal-appartamenti. Iżda sena wara x-xogħlijiet posposti ma saru qatt, bir-riżultat li l-binja baqgħet tiddeterjora anke minħabba li kienet joħroġ xi dranaġġ fix-xaftijiet tal-binja. Skont il-BCA sa Ġunju ta' din is-sena, l-awtorità baqgħet tisħaq sabiex is-sidien jilħqu ftehim u jagħmlu x-xogħlijiet meħtieġa. Iżda x-xogħlijiet baqgħu ma sarux u għalhekk kellhom jiġu evakwati r-residenti minħabba l-periklu li hemm. Bil-konsegwenza li l-barranin spiċċaw bil-ħwejjeġ tagħhom barra fit-triq. L-awtorità qed tgħid ukoll li l-periklu fil-binja feċ minħabba nuqqas ta' xogħol li ma sarx u li m'għandux jaqsam xejn mas-sit ta' kostruzzjoni illi hemm biżwiet is-sit. L-evakwazzjoni ġiet deċiża wara ħidma konġunta bejn il-Pulizija, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-periti tal-Gvern, l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, il-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma u anke l-Enemalta.